bejn il-mexxejja jkun. Intervistat fuq RTK 103 il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-iskema stabilità mhijiex taħdem u li meta jiltaqa' man-nies jgħidulu li l-prezzijiet baqgħu dejjem jolew. Qal li m'għandux ikun hemm taxxa fuq il-kola u li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan sabiex isolvi l-logħli tal-ħajja. Dr. Grech qal li l-Prim Ministru tilef il-kontroll tal-pajjiż u dwar l-inkjesta Vitals qal li ma juħux gost li jitressqu l-qorti nies bħal Joseph Muscat, Chris Fern u Alfred Camilleri. Madankollu qal li dawn irdu jpattu ta' emilhom. Qal li l-Prim Ministru ma jridx iġib lura l-flus li nataw lil Vitals u allega li l-Avukat Ġenerali għaddietlu l-inkjesta bi ksur ta' liġi. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-politika għandha ssir fl-arena politika u mhux fil-qorti, iżda qal li kollu jagħmel hekk għaliex l-istruzzjonijiet mhumiex jaħdmu. Qal li prova jitkellem għall-Kummissjoni Elettorali sabiex tibdel il-mod ta' kif jivvutaw in-nies sabiex ma jkunx possibbli li jittieħed ritratt tal-vot bil-mobile. Qal li dawn ir-ritratti l-votant jibatom lill-Ministru sabiex jimpjegahom miegħu. Tkellem dwar il-każ fis-Siġġiew u qal li kull min kellu bżonn jingħata akkomodazzjoni soċjali mid-distrett tal-Ministru Rodriguez ingħataw appartament fis-Siġġiewi. Qal li dan sar b'erq sabiex il-Partit Laburista jirbaħ l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali f'dan ir-raħal. Qal li kieku rebaħ l-elezzjoni ġenerali ta' sentejn ilu, l-ewwel ħaġa li kien jagħmel kienet li jmur il-qorti u jagħti appoġġ fil-kawża sabiex jinġiebu lura 3 sparijiet. Qal li l-Prim Ministru huwa kompliċi għax baqa' jagħti l-flus lil Stewart. Żied jgħid li ma jafx jekk hemmx biżejjed provi kontra Joseph Muscat għaliex qal m'għandux l-inkjesta f'idu. Iżda qal li għandu fiduċja sieħa fl-inkjesta u fix-xogħol kollu li għamlet il-Maġistrat. Mistoqsi dwar id-distak bejn iż-żewġ partiti, Dr. Grech qal li waħda minn dawn ir-raġunijiet hija li l-PBS huwa maħtuf u jxandar biss dak li jaqbel lill-Gvern. Qal li hawn bosta persuni wkoll li jibqgħu jivvutaw lill-Partit Laburista għaliex jisimgħu biss l-istazzjon tal-partit u għalhekk ma jafux eżatt x'inhu għaddej. Qal iżda li hawn ħafna nies siekta li huma mweġġa mill-Partit Laburista. Qal li l-mira hija li l-Partit Nazzjonalista jġib it-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew u li jirbaħ qatt ta' lokalitajiet lura fil-Kunsilli Lokali. Dwar il-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista qal li dawn se jiġu pubblikati ma' żmien. Mistoqsi dwar Jason Azzopardi qal li dan qatt ma ntalab jirriżenja, iżda qal telaq min jeddu mill-Partit Nazzjonalista. Qal li dan għamel ħafna xogħol tajjeb fil-partit u li issa hija għażla tiegħu li ma jkunx fil-Partit Nazzjonalista. Jitkellmu l-partiti politiċi.